Wara l-baħ tal-vojt il-mili ta' kollox, wara x-xejn ta' kulħadd, il-ħafna tal-ftit. L-awtur u pojeta li bil-pinna tiegħu żewwa dawn il-versi fost l-oħrajn, din is-sena huwa l-awtur onorat bil-Premju Midalja tad-Deheb ġieħ l-Akkademja tal-Malti. Dan huwa ħadd ħlief Viktor Fenek il-moħħ wara l-ktieb li bosta studenti Maltin studjaw fuq il-bank tal-iskola primarja snin ilu, id-Denfil. Madankollu tul ħajtu ħalla legat li ma bħalu fil-lingwa Maltija. Legat li l-biċċa kbira tiegħu jikkonsisti fi proza u f'poeżija imżewġa mal-arti. Fenek huwa magħruf bħala il-pojeta tal-protesta iżda wkoll tal-indeċiżjoni. Dan minħabba l-mod ta' kif jikkompara żewġ naħat tal-munita b'mod deċiżiv fil-poeżiji tiegħu u l-mod ta' kif bil-pinna tiegħu wassal messaġġ ta' protesta. Madankollu ma' One News tqar kif il-Malti mhux dejjem kien suġġett tal-qalbu u kien propju b'kombinazzjoni li rnexxielu jiskopri din in-nambra tiegħu. Jien il-Malti fil-bidunet ma kontx irħobbu. Kont irħobb iffissat fuq l-Ingliż, jiġifieri, fi żmien il-liċeo u l-history. Imma meta attendejt il-kors tal-università, ridna neħdu 3 suġġetti għal-finals u bdejt naqbad nieħu tielet wieħed u ddeċidejt il-Malti. Però fil-kors ta' 4 snin irrealizzajt illi l-Malti tiġi għandna mhux lingwa sabiħa u lingwa unika għax lingwa mħalta ma' oħra bħala, imma rrealizzajt ukoll illi tiġi għandna letteratura qawwija hawnhekk. U speċi komplejt nikteb, u għadni nikteb sal-lum. Din hija r-raba darba li dan l-unur ġie preżentat mill-Akkademja tal-Malti li kif spjegat il-President tal-Akkademja Anne-Marie Xkembri jingħata kull sena fl-14 ta' Novembru e kif din il-ġurnata għandha sinifikat importanti għall-Akkademja. L-14 ta' Novembru hija l-ġurnata li fiha twaqfet l-Akkademja tal-Malti. Dak iż-żmien kienet laqda kittiba tal-Malti. Allura isu t-twelid tal-Akkademja huwa l-14, allura hija l-ġurnata li fiha ħsibna li tajjeb li personaġġ li jkun ħadem daqshekk għall-Malti jingħata dan ir-rikonoxximent f'din il-ġurnata, allura isna nżewġu dawn iż-żewġ affarijiet flimkien. Fil-fatt din is-sena l-Akkademja tiċċelebra id-99 sena mit-twaqqif tagħha. L-unur tal-Midalja tad-Deheb ġieħ l-Akkademja tal-Malti ingħata waqt ċelebrazzjoni fil-Palazz ta' Sant'Anton taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta, George Vella. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.